Rapport tal-Greco fih dan il-Kunsill tal-Ewropa innota passi pożittivi li ħadu l-awtoritajiet Maltin fit-tisħiħ tas-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Fil-fatt ir-rapport tal-Grupp ta' Stati kontra l-Korruzzjoni ippubblikat it-tnejn jirremarka li l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja preżeduta mill-President tar-Repubblika għandha f'idejha l-proċedura d-dixxiplina tal-membri tal-Ġudikatura u li l-Parlament m'għadux involut fit-tneħħija ta' ġudikant. Ir-rapport tal-Greco jsemmi t-taħriġ obbligatorju li jinkludi l-etika fost il-membri tal-Ġudikatura u hawnhekk jingħad li Malta bdiet timplementa din ir-rakkomandazzjoni. Il-Greco jsemmi wkoll l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika li ħoloq dan il-Gvern u jinnota li sar progress fir-reviżjoni tal-kodiċi tal-etika għal membri parlamentari. Ir-rapport jgħid li l-abbozz tal-kodiċi tal-etika d-deputati indirizza bosta mir-rakkomandazzjonijiet li għamel il-Kunsill tal-Ewropa u għalhekk f'dan ir-rigward Malta timplementa din rakkomandazzjoni favur iżjed trasparenza u kontabilità. Dan huwa t-tieni rapport pożittiv fuq Malta f'4 ijiem maħruġ mill-Kunsill tal-Ewropa. Nhar il-ħamis li għadda rapport tal-Manival qal li Malta għamlet progress sinifikanti fil-ġlieda kontra il-ħasil ta' flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. F'rapport li ġie ppubblikat minn sensiela ta' rapporti oħra tal-Manival jingħad li b'mod ġenerali Malta laħqet il-kriterji stabbiliti mill-istituzzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa wara qatt ta' riformi imbuttati wkoll fl-aħħar xhur taħt l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela.